Għandu ħafna immaġinazzjoni, ħallejtek, għax ħanħallim, għax illum ħajabdu miħaj u naqbad waħda l-kartijek, mal-madarba l-mużiċisti ta' Sanremo, u noħroġ il-barra, mbagħad ikompli u waħdu. Mix xorta, jirnexxielu ta' Wow, no, ħabib antik tijaj. Melejja ħallejtni għawek jinn Ma dak nistenna. bil-fors biex tidħol bis-suspans, Impozzellem, insomma, kif Ta' dek inti? diħe ħanibdew bil-problemi. Kif inti, s-sena tajba? Is-sena tajba Sinclair, poġġi ħdejja hawnhekk. Iħawna, jiska mandek sabiħa. Mela, hawnhekk nilqak id-dar tagħna din insajru. Fejn ħanpoġġi? Jekk kun ħdejja hawnhekk. Mela, le. Jekk kun tixtieq li tibqa' tikol magħna. Eh. You're more than welcome. Prosit. Għaliex hawnhekk donnok taf ħafna nies inti qed narak jiena. Mux l-ewwel darba li ġejta u, I mean. Popolari. Dejjem tara affarijiet u settijiet jinbidlu wkoll, ġifieri. Sinclair kemm jgħaddi żmien. Nista' neħjar ma Mela tista'. Kemm jgħaddi? Xtaqt illum għaliex xi ħaġa li laqtitna ħafna u l-bieraħ semmejtilhom. L-ewwel edizzjoni tal-Malta Film Awards. Għajt Okay. il-verità, meta smajt fuqha x'kienet l-ewwel reazzjoni tiegħek? Pratikament l-ewwel konna ħaġa dak il-ħin kif intwerew ġew live konna filmi, konna tifilmjaw x-xale li qed nagħmlu produzzjoni bħalissa. U kien hemm wieħed mill-atturi Stefan minn għalija u fetaħ fuq il-mobile u qal ara issa ħajibdew kombinazzjoni. U l-ewwel set ta' nominees kienu ovvjament il-Best Supporting Actor. U l-ewwel ma tela ismi, I mean. Mamma mia. I was quite surprised, ma konċet nistenni għaxet isma dan huma awards ta' 100 sena, dal-ħar 100 sena, mux ta' Mit għandek wiċċek hekk tonnu. Daw l-epic films daw joqgħodlok għandek wiċċek ta' hekk li tista' tibdel li trid. Naħseb huwa naħseb jgħin ukoll. Mhux ħafna tal-issib atturi hekk li jkollhom il-wiċċ li jista' min jaf kemm ikollok opportunitajiet li tajt nixtieq noħodhom kollha imma Iva, jkolli sfortunatament. xejn dawk li jkunu. Bil-fors, hemm għal-bidu meta bdejt id-drama ovvjament, dak l-entużjażmu tajt TV u tajt kollox Iva jessu kulħadd. U mbagħad tirrealizza meta qed timmaterjalizzah f'dak il-proċess li inti tinduna kemm qed tissawwat fil-verità li allura titgħallem along the experience imbagħad ukoll li titgħallem li tisma' taċċetta biss affarijiet li għandek li tiflaħ tiekol. Eżatt. Ma sfortunatament imbagħad tibda tipportreja fil-performance tiegħek meta inti tkun overstressed. Ekku. Mela inti qiegħed bħala nominat għal Best Supporting Actor La Rusa. Iva. X'fisser din l-esperjenza għalik? La Rusa kulħadd kien wara strada stretta kulħadd jitkellem fuq La Rusa, kienet storja sabiħa, ma ovvjament il-partit li kollok kollha jħallu impatt fuqek. Tiġi parti tidħol fik. Tidħol fik, I mean, il-karattru Domenico Corso għallimni ħafna affarijiet. Għallimni ħafna affarijiet il-fatt li l-ewwel ħaġa kif kienu kuntattjani Steve u kien semmiri dal-proġett li għandu u semmiri li ħajkun circus. U biex taxxaq kont għandni kif rajt The Greatest Showman. Tażat da. Xalata ġejja. Dak l-entużjazmu. U perestina kont nisfen qabel u kont anka nisfen bin-nar, pero qatt ma kont għamilt fire spitting. Allura Steve kien għalli dal-karattru is fire juggler it-naraw u għetlu isma' għetlu għax ma nagħmluh iktar reali l-karattru. I mean dak iż-żmien fire spitting. Forsi ħanaraw għandna xi ritratti tiegħek narawhom flimkien għaliex kull meta Di produzzjoni oħra, di God Soldier, di produzzjoni li għamilna dokumentarju fuq l-assedju l-kbir. Iva. U da pratikament kien wieħed mill-karattru ta' Ġwan, il-dam bieħ anka r-raj, mindu xint wara fuq ir-raj storja. Jirtirid gwardja l-assedju l-kbir ta' kizmin, insomma, kien hemm tifel, żewġ titfal, żar wieħed li kien ħajsir Janissary Ottomanu li ieħor li kien ħajsir kavallier, u mbagħad iltaqgħu on battlefield li ovvjament magħhom kompressa u jismu God Soldier. Hawnhekk qegħdin naraw dan huwa xena mill-Arusa. Kont ngħidlek insomma u kien Steve kien qal li biex li il-karattru kien fire juggler, għetlu ma nagħmilx fire juggling, għetlu ma nagħmluh reali nagħmluh fire spitting. Għalli ma inti tagħmel fire spitting, għetlu le, għetlu give me some time. Titgħallem? Give me 3 weeks. Inti persuna lest titgħallem kollox, tidħol fiha. Nidħol fiha wasli. Allura li nagħti l-karattru ta' Domenico Corso iktar reali l-fatt li huwa. Naraw. Mela miktar dak hija xejn oħra.
Jina anke ritratti biss jarawhom, nara ritratti biss Mela, ġibli kena- memorji. Mela, ma' Rebecca u Tucci, Monset, Kolla kemm intkom Rebecca brava Brava ħafna anke ħafna. Davide u Davide. Għanek meta tara ċertu atturi f'sennejt mela da jkun tajjeb. Għaw pal-films insomma. Mela hawnhekk qed inkom. Għawek ma' Liberat, il-Mahbuba, il-karattru ta' Domenico ovvjament kien spiċċa li sar ħobb din il-mara li kienet taħdem waħda mis-sefturi tal-Kaza Gawċi Fontana. U għal-kem i ma kienx tifhem bit-Taljan u Domenico ma jitkellemx bil-Malti, kienet problema. Għanidlek xi ħaġa Imma kienu ma- jikkomunikaw il-chemistry li kien hemm bejnietom. Għatitħaq imma. Għatitħaq, diġa għatitħaq d-demetlu. Mela, għan nitkellmu fuq dawla, ma t-nejtek xaħġa, għan għamlu għek. Għan bil-kurzita. Mela, għonek għet inkomplu naraw. Mela, għawek xejn oħra ma' Rebecca, li Rebecca hija persuna, jenna nafu Rebecca. veterana, Jenna u ħbib vejt, gwara l-snin twal. Mela. Umbat gbirna u koll fil-dinja ta' drama, it's a nice experience li kollok persuna tkun ħabiba tijak u l-għura tiklikja aktar, tifem. U daw għumma ċien izbieħ. U memorji izbieħ u koll ċen. Ritratti, Reno Rapa kien il-fotografu uffiċjali. U dan bravo. huwa proġetti uħor Caravaggio, dan li għamil tal-Katedral ta' San Juan. Jgħatem 12-minute documentary fejn tirrigwarda l-istorja ta' Caravaggio biex ovvjament kun hemm the story behind the painting. Mek turist jiġi u jara l-istorja ta' x'ġara kien Caravaggio, x'għamel kif spiċċaw Malta. U allura dak kien proġett li ħadd pjaċir Issa ħana ħafna. bililek il-mistoqsija. Issa mill-mistoqsija. Bejt il-verità. Eħe. Min jaf kemm jgħidulek li tixbaħ l-Antonio Banderas, vera? Uf, kien hemm iva. Imma għandek xaġa minnu, ma nafx. Jew għajnejk, Ma nafx. għandek xaħġa, u meta narak fil-ritratti, Yeah. aktar u aktar narak tixbħu, għandek dawk ċertu kisri ta' kif titkellem. Jista' jkun ma nafx, forsi relative, ma nafx. Isma, ħammorru l-ura għal-fej bdejna. Immorru fej bdejna. Meta sir taf illi ovvjament inti wieħed minn nominees u bdejt tgħid li fej kont u xin smajt illi qiegħed nomini hawnhekk qegħdin naraw anke filmat waqt li tinkomplu nitkellmu. Caravaggio. Ek, min jaf imma l inti tibda tajt jiena wieħed minnhom ukoll li ġejt innominat. I mean... Il-kategorija. Jien kont sorpriż ħafna, ovvjament ħadd ċir, I mean li tkun nominat minn daqs dawn atturi. Ġifieri soddisfazzjon ukoll diġà għalija il-fatt li nominata I'm already a winner, tifhem mhix persuna li nippretendi ħafna. Just persuna sempliċi ma dak li jkun napprezza wkoll dak. X'intent kemm għandek żmien? Jien għandi 46. Ġifieri ma bdejtx it-teatru meta li bdejt jisu 10 snin ilu. Ma bdejtx ta' età żgħira. Dak li ġara kif taf inti kont nisfen u kellna nħallna xogħol attivitajiet flimkien. Wara ċertu żmien bdejt Terit n-esperienza xi ħaġa differenti, I mean id-dinja ta' sfin għalkemm entertainment, it's nice, imma persuna ma nħobbx nagħmel xi ħaġa waħda. Xi ħaġa waħda nieħu l-aħjar tagħha u mbagħad ngħid ħan esperimenta xi ħaġa oħra. I'm always change, anke f'xogħlijiet uħobb varja, nħobb nitgħallem ħafna differenti. Kien għadda żmien li jisma' sfin, jisma' time to do something different, u kien kont nitkellem ma' Carlos Farrugia, kombinazzjoni li qatt nominat miegħi fil-istess kategorija. U kien għallex ma tibdix tiġi drama school, għalli why be good, għalli experience, it sounds nice. Fimt, u morti drama school tijaw, fil-spirit, kienet esperienza sabiħa u koll, ma kont kbira, I was on my 30s, ma ovvjament un bat inti. L-acting, u għu minn iktar ma jikber, aktar jiġi mfittex, speċjalment fej jidħol il-teatru, fej tidħol il-drama u tidħol fik imbagħad dan huwa il-full-time job tiegħek inti Ejja ngħidlu partially full-time, iva, x'nagħmel ħafna affarijiet oħra jiena ħafna xogħol manwali. Mhux hekk, ovvjament huwa ħin tieħu l-ħin, u plastek nagħmel xogħlijiet oħra ta' differenti, ġifieri anke naħdem il-Malta Film Studios. Fejn naħdem bħala tank operator, għallu meta jkun hemm produzzjonijiet kbar, kun tista' tkun hemm taħdem u fl-istess ħin ta' produzzjonijiet kbar u titgħallem u tara kif jaħdmu, kif jikkomunikaw. Allura awtomatikament inti tieħu dak il-knowledge u tipprova
tikber iktar dejjem. Kull ħaġa li nagħmel importanti li nħu pjaċir tagħmel. Ħankomplu ngawdu ftit minn dan il-filmat illi għandna għaddej qed nisma' lek qed nisma' lilhom ukoll jiena. Ma ngawdu ftit minn dal-filmat. Released in 8 different languages, we couldn't rely on dialogue to kind of really move the story forward. So the visual aspect was critical. When it came to bringing this film to life, we made sure that everything we placed in front of the camera was authentic and true to the period. You know, we said, okay, if we're going to work on this production, we're going to do it well. And that meant that, you know, the props, the locations, the costumes, they all had to be of very high quality. It was clear from the start that our budget allowed around 6 days of shoot, given the type of crew and resources we were allocating to every day. We then started all our processes of location scouting to ensure that all our scenes could happen within the 6 days of production. The scenes in our film required... Filmat interessanti ħafna, Sinclair. Fem filmat interessanti ħafna. Ħafna. Għaliex jien anki l-ftit li rajt u xenegġatura u id-dawl u it-tim li kien hemm kien kbir. Fem da Stargate Studios, I mean, baxxi rasek, produzzjoni serja ħafna, production company serja ħafna, ħadd pjaċir ħafna naħdem dal-karattru kien karattru minn dejjem kien joġobni Caravaggio u fejn tidħol epoka forsi kif taf inħobb ħafna jiena fejn. Dokumentarju hekk. Plastik Caravaggio kien karattru li vera intrigani, kien jaffaxxinani il-ġen tiegħu plus il-ġenjus, il-mod ġenjus kif kien jaħseb u kif kien jaħdem. Plus sumbat kien hemm id-dark side tiegħu, tifhem kien karattru minn dejjem kien affaxxinani. Jiena Sinclair fil-fatt għattilhom it-telespettaturi mill-bieraħ ta' kuljum ħajkolli 3 nominizina kollha differenti. Fil-fatt jekk qed tinnotaw żewġ siġġijiet oħra li qiegħda nistenna minn ħina ieħor li jaslu oħrajn. Kulħadd hemm kategoriji differenti anke għada għandek tlieta oħra. Xi tħoss messaġġ li inti tixtieq tgħaddi lill-Kummissjoni tal-Films. Ħafna apprezzaw li din hija opportunità u tibda tgħid nixtieq li tkompli għaddejja u tikber u tissaħħaħ ħalli tibqa' ssir kull sena. Jiena naħseb li rrid ngħidulhom hija li already I thank you il-fatt li waqfu attività bħal din. Fejn aħna l-artisti li naħdmu nagħmlu ħin għax ħafna minnhom ngħidu inti attur tajjeb kieku taf is-sagrifiċċji li ngħaddu minnu u li twal il-ġoħalaqna li naqilgħu ġifieri ħafna affarijiet li huma l-kesħa l-elementi huwa xogħol ibes minnhom fih imma li għal inqas tiġi rikonoxxut ukoll huwa tajjeb kif taf il-budget tagħna mhumiex daqshekk bħal li tgħid tista' tgħix minnhom prattikament tittaħdem ħafna iktar affarijiet oħra biex inti tipperfezzjona. Allura naħseb jiena li jkun bidu tajjeb li jkun awards bħal dawn li jkunu recognized u ukoll ovvjament nħajru iktar produzzjonijiet Maltin. Sinclair, għalissa ħanifqu ftit hawnhekk għaliex ħanaddu għall-kanzunetta li imma nistgħu nagħmlu lek toqgħodx tinkwieta. Għandna lil Filip illi lest ukoll biex wastilna kanzunetta din id-darba bil-Malti.